natukom il-lejla tajba. Natukom il-lejla tajba. Din hija xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arb Għawdex, fejn sejrin waslulkom il-Lectio Divina fl-ewwel ħadd tal-Avvent. Din is-sena il-Knisja fil-Vanġeli tal-Ħdud tħares lejn il-Vanġelu skont San Mark. U matul dawn il-ħdud tal-Avvent bdejna nikkontemplaw il-misteru li se niċċelebraw fil-jiem tal-miliet, imma aktar minn hekk nistennew mal-kelma talla il-miġja ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-Lectio Divina illum l-ewwel waħda f'dan iċ-ċiklu li iwassalna sal-ħadd ta' Pentekoste, għalhekk għandna diversi ħdud kull nhar ta' ħadd mis-Santwarju ta' Pinu, sejra titmexxa mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Għalhekk nagħtu bidu għaċ-ċelebrazzjoni tal-lejla billi insegwu minn fuq l-screens l-innu tal-bidu. U nkantaw flimkien mal-kor. Mixtieqa dawl fid-lamet nisru induru lejk għal-verità, poplu qaddis għamilna tiegħek dawl biex taraħ din l-art. Kun inti dawl iva mulej iddi fi qlubna dawa li triq tal-poplu tiegħek illum miġbur. Imħeġġa slim di-dinja msejkna għalkemm bidnu aħna mtaqli li kemmtek biss tista' salvana ħankunu leħnek fl-art. Kun inti dawl iva mulej iddi fi qlubna dawa li triq tal-poplu tiegħek illum miġbur. Aħna bil-ġuħ għall-ikel tiegħek baċ nistennew l-ilma il-ħaj, ibnina fik lilek il-xandru sakemm tgħix bik din l-art. Kun inti dawl iva mulej iddi fi qlubna dawa li triq tal-poplu tiegħek illum miġbur. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Missier Qaddis, mhux li kont tiċċarra tismewiet u tinżel minn hemm. Għandna bżonnok. Int is-sejt tad-dar tagħna, is-sejt tal-persuna tagħna. U mingħajrek ma nistgħux insibu l-paċi. Ejja mulej Ġesu. Ejja fil-ħajja tagħna, ejja fl-istorja tagħna, fil-ġrajiet ta' kuljum tagħna. Dan nitolbuh bl-interċessjoni tal-imqazza Marija li fis-santwarju tagħha aħna nġbarna. Ili l-ġuf, ili minna twelidt int, Ġesu Kristu Sidna, li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Alleluia, alleluia, alleluia.
Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Kunu għajnejkom miftuħa, isru, għax ma tafux meta se jasal il-waqt. Jiġri bħal meta bniedem ikun siefer u telaq mid-dar, iħalli kollox f'idejn il-qaddejja tiegħu, kull wieħed fuq xogħlu, u lil tal-bieb ordnalu biex jibqa' jisar. Mela isru, għax ma tafux meta jiġi sit id-dar, jekk hux filgħaxija jew f'nofs il-lejl, jew x'in jidden is-serduk jew mas-seb, li ma jmurx jiġi għall-arrieda u jsibkom reqdin. U dak li qed ngħid lilkom qiegħed ngħidu lil kulħadd: isru. Il-kelma tal-mulej. Wait for the Lord, whose day is near. Wait for the Lord, be strong, take heart. Wait for the Lord, whose day is near. Wait for the Lord, be strong, take heart. Ġej il-mulej, il-jum u fil-qrib. Ġej il-mulej, tibsax som sħiħ. Ġej il-mulej, il-jum u fil-qrib. Ġej il-mulej, tibsax som sħiħ. Il-Knisja tagħżel li jkollha żminijiet li sejħilhom żminijiet partikulari, żminijiet qawwija bħal l-Avvent jew ir-Randan, mhux sempliċement biex nippreparaw u nħejju għall-ġrajja ta' Ġesu. Għal daqshekk biss ikun ftejt. Imma l-Knisja tagħżel żminijiet bħal l-Avvent u r-Randan biex il-koll kemm aħna inbidlu l-ħajja tagħna biex nikkonvertu. U f'dan iż-żmien tal-Avvent il-Knisja tixtieqna issejħilna lil kull wieħed u kull waħda minna biex inħejju id-dar tagħna, nħejju l-qalb tagħna ħalli nilqgħu lil Mulej Ġesu b'mod dejjem iktar sħiħ. Aħna simbolikament nżejnu l-irħula tagħna, t-toroq tagħna, nżejnu d-djar tagħna. Jekk forsi jkun jonqos li nħejju tajjeb il-qalb tagħna, nħejju tajjeb il-persuna tagħna. U l-Vanġelu tal-lum mill-ewwel jippreparana, isejħilna biex il-qalb tagħna niftħuha beraħ ħalli il-miliet niċċelebrawh fuq kollox fil-persuna tagħna. Għax għal xejn ikun hemm ħafna festi barra, għal xejn isiru ħafna ċelebrazzjonijiet fil-Knisja, jekk jien fil-qalb tiegħi ma niċċelebrax, ma niffesteġjax it-twelid ta' Ġesu ġo qalbi, ġewwa fija, ġewwa l-persuna tiegħi. Mhux talli jekk talli meta ma niċċelebrax ġo fija, iktar imbagħti
iktar niddejjaq bil-festi ta' madwari, biċ-ċelebrazzjoni ta' madwari, milli nifraħ. U għalhekk il-Knisja tħejjina sa minn kmieni permezz ta' dan iż-żmien tal-Avvent biex niftħu qalbna u moħħna ħalli nilqgħu lil Ġesu. Il-Vanġelu tal-lum qasir. Ftit punti importanti. Aktar milli nisimgħu u nifhmu punti importanti li rridu nippruvaw ngħixu. Ġesu lid-dixxipli tiegħu jgħidilhom kunu għajnejkom miftuħa u wissru. Żewġ kelmiet li jfissru l-istess. Kunu għajnejkom miftuħa u wissru. Kunu għajnejkom miftuħa jiġifieri talqu x'għajnejkom, jiġifieri għodu attenti, jiġifieri ħallu li s-sensi tagħkom esterni, jiġifieri l-għajnejn, il-widnejn, il-fom, il-mess, ikunu hemm, tintelqux, tkunux sorduti. Imma mhux biss is-sensi esterni ma wkoll interni. Kunu konxji. Moħħkom ikun hemm. Taljenawx ruħkom. Għax l-aljenazzjonijiet u l-isturdament u komuni ħafna fi żmienna. U l-kelma l-oħra issru simili għal oqgħodu attenti, però jekk ikollna morru għall-oriġinal għall-Griek insibu illi l-kelma hi fin-negattiv mhux issru imma torqdux. U l-kelma torqod bil-Griek hija ipnos, minn fejn ġejja l-kelma ipnożi. Ipnos. U għandna n-negattiv torqdux. Ipnos fil-mitoloġija Griega huwa żagħżugħ illi jgħix joqgħod taħt l-art. Joqgħod ħdejn Thanatos. Thanatos tfisser il-mewt. Ipnos u Thanatos jiġu minn xulxejn. Li torqod, li tkun stordut, li tgħix aljenat, tkun teżisti mhux tgħix. Li torqod li tkun stordut, li tgħix aljenat, tkun kważi mejjed ħaj. U kif tkun stordut? Kif torqod? San Pawl fl-ittra lill-Efesejn jgħidilna tista' torqod għax torqod fil-veru sens tal-kelma. U fl-Iskrittura li torqod ifisser li tipprova taħrab ir-realtà. Kif għamlu d-dixxiepli Pietru, Ġakbu u Ġwanni fil-ġnien taż-żebbuġ meta raw lil Ġesu f'dik l-ansjetà, f'dik l-agonija, f'dik id-batija, u ma felħux għalija, ma setewx jaħarbu fiżikament u ħarbu billi raqdu, ħarbu mentalment. Jista' jiġrilna lilna wkoll li naħarbu mill-konsapevolezza, mir-realtà ta' madwarna billi norqdu. Imma mhux biss tista' torqod ukoll bil-ħafna xogħol, bil-ħafna taħbejt. Is-sens ta' dak li jgħid Ġesu lil Marta fil-Vanġelu ta' Salluqa. Tkun qed taħrab, ma tkunx qed toqgħod kif għamlet Marija ħdejn Ġesu biex tisimgħu ikellimha fi kliem ieħor toqgħod fil-preżenza tal-mulej. U fil-dinja li qed ngħixu fil-ġiri tal-ħajja, ġirja bla nifs li kollha kemm aħna ngħixu fil-ħajja tagħna faċli naħarbu mir-realtà. Faċli naħarbu minn dak li ngħixu fil-moħħ tagħna, fil-qalb tagħna, fl-interjorità tagħna, fl-istorja tagħna. Faċli naljenaw ruħna mhux biss billi norqdu naħarbu mir-realtà, imma wkoll billi naħarbu mir-realtà permezz tal-ħafna taħbejt, permezz tal-ħafna xogħol. Imbagħad id-dinja tal-lum toffrilna modi oħra kif naħarbu mir-realtà. Li nagħmlu sigħat u sigħat fuq il-mobile,
inħarsu lejn il-problemi u d-diffikultajiet tal-oħrajn, jew lejn dak li qiegħed jiġri lill-oħrajn, l-importanti li ma niffukax, li ma niftakarx, li ma naħsibx fuq dak li għaddej minnu jien. Anki dak hu mod ta' kif naħarbu, kif ma nkunux aħna. Imma hawnhekk Ġesu qiegħed jiffoka fuq dawn iż-żewġ verbi biex lilna jistedinna biex il-moħħ tagħna, il-ħsibijiet tagħna ikunu f'koerenza mas-sentimenti tagħna u mal-ġisem tagħna. X'irrid ngħid? Kemm jiġrilna illi bil-ġisem tagħna nkunu x'imkien, bil-moħħ tagħna nkunu x'imkien ieħor u bil-qalb tagħna jerġa' nkunu x'imkien ieħor. Kemm tiġrilna fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Faċli ħafna għaliex? Għax hu mod kif ma noqogħdux mal-vojt tagħna, kif ma noqogħdux mal-limiti tagħna, u mod kif naħarbu l-problemi tagħna. Il-moħħ x'imkien, il-qalb x'imkien u l-ġisem x'imkien ieħor. Il-Mulej Ġesu illum qiegħed jistedinna biex ma nibżewx mill-vojt tagħna, ma nibżewx mid-diffikultajiet li ngħaddu minnhom fil-ħajja. Anzi, dawk id-diffikultajiet, dak il-vojt, il-problemi mhumiex għajr il-waqt, il-grazzja. Ġesu jgħidilhom hekk lid-dixxipli tiegħu: kunu għajnejkom miftuħa issru għax ma tafux meta jasal il-waqt. Nagħmlu l-parti l-kbira ta' ħajjitna, nindunaw jew ma nindunawx, mingħajr ma nħossu l-bżonn ta' Alla. U ngħaddu aħjar mingħajru. Imma jiġu momenti f'ħajjitna jistgħu jkunu momenti ta' diffikultà, ħafna drabi momenti ta' diffikultà. Jew ikunu momenti ta' ferħ, illi jkunu il-waqt illi fih jekk aħna niftħu l-bieb jista' jidħol Alla. Jekk aħna nisru, jekk il-moħħ, il-qalb, il-ġisem tagħna jkunu koerenti, koordinati, jekk ma nkunux rieqda, storduti, il-Mulej jista' jidħol fil-ħajja tagħna. Il-kelma waqt użata minn San Mark il-kelma kairos. Il-kelma waqt jitfisser ħin, kairos, waqt. L-okkażjoni li ma terġax tiġi. L-opportunità. Il-waqt. Dalgħodu kont qiegħed ma' tfal u l-adolescenti biex spjegajtilhom il-waqt, qedtilhom tkunu ħarġa, xi ħadd minnkom ikun fit-tarf se jaqa' u kif nieżel minn fuq siesa l-isfel ta' warajh jaħkmu fil-pron. Dak hu l-waqt. Dak hu l-waqt. Li kieku intervena qabel, dak li kien warajh ma kienx isalvah. U li kieku intervena wara kienet tiġri jara x'kien jaqa'. Il-waqt. U fil-ħajja tagħna hemm dak il-waqt li jiġi mhux darba u tnejn. Dak il-waqt li Sant Wistin sejjaħlu nibża minn Alla, niddejjaq minn Alla għaddej, li jgħaddi f'ċertu momenti partikolari ta' ħajtu ma nindunax bih. Dak il-waqt. Imma biex ninduna bil-waqt irrid nisar, irrid inżomm għajnejja miftuħin. U jġib l-eżempju Ġesu bħal meta bniedem ikun telaq mid-dar, iħalli kollox f'idejn il-qaddejja tiegħu, kull wieħed fuq xogħlu, u lil tal-bieb jordnalu jibqa' jisar biex meta jiġi lura is-sejt tad-dar isib min jiftaħlu. Min huma l-qaddejja? Fl-Iskrittura l-qaddejja, mod speċjali l-qaddejja ta' Alla, huma n-nies il-kbar: Abraham, Isaac, David, Mosè. Il-qaddejja ta' Alla. Dawk li jgħixu l-ħajja kollha tagħhom jisru, dawk li kienu kapaċi jisimgħu lil Alla, jaraw lil Alla
għax kienu jisru, għax kienu hemm b'moħħhom, b'qalbhom, bil-ġisem tagħhom, bid-deċiżjonijiet tagħhom. Il-qaddejja huma aħna. Fuq l-eżempju ta' Marija, l-qaddejja tal-mulej, hawnhi il-qaddejja tal-mulej. Dak hu s-sens ta' dik l-espressjoni qawwija li Marija bija tirrispondi lill-anġlu. Marija taħkem il-waqt li fih Alla jidħol fl-istorja ta' ħajjitha. Hawnhi il-qaddejja tal-mulej. Tintelaq fidejh, qatta fiduċja fidejh. Il-waqt li aħna wkoll fih iridu nintelqu għar-rieda tal-mulej biex jidħol fil-ħajja tagħna, ikun preżenti, ikun hemm. U niċċelebraw il-miliet kull darba li aħna naħkmu dak il-waqt. Il-mulej jitwieled f'ħajjitna. Lil tal-bieb jordnalu biex jibqa' jisar. Tal-bieb huwa jien u int, kull wieħed u kull waħda minna. Aħna nistgħu nħallu lil mulej Ġesu jidħol meta jkun il-waqt, jew nistgħu nkunu storduti, aljenati, reqdin u nħalluh barra. Għandna l-ġrajja tal-10 xebbiet rajnija għamilniex f'wieħed mill-ħdud li għaddew. Il-5 li kellhom id-dawl fl-imsibaħ tagħhom u kellhom iż-żejt fil-kwies għax l-arus iddawwar ma ġie, dak il-waqt li fih il-mulej jiġi intilef fil-ġrajiet l-oħra tal-istorja ta' dawn in-nies, fil-ġrajiet l-oħra tal-istorja tagħna. U 5 irnexxielhom jiftħulu lill-mulej Ġesu u 5 oħra ittardjaw għax ma kellhomx żejt fil-kwies. Għandna diversi eżempji oħra fil-Vanġelu ta' qaddejja li jkunu fidili. Qaddej fidil f'kollox, qaddej fidil bħala missier ta' familja, bħala om ta' familja, qaddej fidil mar-raġel jew mal-mara, qaddej fidil fuq ix-xogħol li għandu bħala servizz bħala qadri l-komunità. Qaddej fidil jisar kontinwament, ngħixu kontinwament il-preżent bil-persuna sħiħa tagħna, bil-moħħ tagħna, bil-qalb tagħna, bil-ġisem tagħna. Ngħixu, mhux neżistu. Ngħixu kontinwament bl-intensità kollha tal-persuna tagħna kull ġrajja ta' ħajjitna. U minn hawn tiġi l-paċi, minn hawn jiġi l-ferħ, minn hawn tiġi l-għena. Il-bqija l-aljenazzjoni, l-istordiment iġibu dik li l-irħieb tad-deżert, l-eremiti tad-deżert kienu jsejħula l-aċċidja. X'inhi din l-aċċidja? Illum fi kliem ieħor insejħulu stress, insejħulu dwejjaq, insejħulu l-pis tal-ħajja. L-aċċidja hija proprju din in-nuqqas ta' sara, din in-nuqqas ta' koerenza bejn il-moħħ, il-qalb, l-emil tagħna, l-azzjonijiet tagħna, d-deċiżjonijiet tagħna. Mela jissru għax ma tafux meta jiġi sit id-dar, jekk hux filgħaxija jew f'nofs il-lejl, jew x'injidden is-serduq, jew inkella mas-sebħ li ma jmurx jiġi għall-rieda u jsibkom reqdin. Hawnhekk Ġesu qiegħed jgħidilna xi ħaġa fundamentali, li ma nistgħux inħalluha taħrabilna x'inhi. Illi jid-dar tkun sew, tkun tas-sew dar meta jiġi s-sejt. U dan is-sejt minnu huwa l-mulej Ġesu. Fi kliem ieħor, jien, int, il-qalb tagħna, il-persuna tagħna tkun sew meta jidħol fiha sejt id-dar. Is-sejt tad-dar tagħna m'iniex jien, is-sejt tad-dar tiegħi m'iniex jien. Is-sejt tad-dar tiegħek, is-sejt tal-persuna tiegħek m'intix jien sejt tiegħek innifsek.
tmur totalment bil-maqlub kontra l-kurrent ta' żmienna. Għax il-ġisem huwa tiegħi, mhux il-ġisem tiegħi biss, imma anki dak li nġor fija huwa tiegħi. Huma kollha aljenazzjonijiet, kollha illużjonijiet, aħna m'għandna xejn tagħna. M'għandna xejn tagħna. Hija amneżija kbira, dimensja kbira. Meta jien minn għalija li ġismi huwa tiegħi, li l-persuna li jien inġor li hija tiegħi, it-tfal huma tiegħi, id-dar hija tiegħi, il-ġenituri huma tiegħi, hija aljenazzjoni kbira, dimensja kbira. U jekk nieqfu nirriflettu aħna nindunaw illi mhijiex il-verità. Kieku ġismi huwa tiegħi, jien proprjetarju nagħmel bih li rrid jien mhux biss meta nista', imma anke meta ma nistax, anke meta ma rrid jew ma niflaħx. La tiegħi jista' jgħaddili malajr meta nikmanda u rrid jien, imma mhux tiegħi. Hija amneżija, hija dimensja li jien naħseb li ġismi huwa tiegħi. Huwa diżorjentament, huwa mod żbaljat ta' kif niddilja miegħi nnifsi u mal-oħrajn. Huwa mod hija triq ta' kif nikber u nimmatura fid-dwejjaq. Meta jien naħseb li jien niddependi minn innifsi, li dak li ngħidlu li hu tiegħi jiddependi minni. Is-sejt tad-dar mhux jien. Is-sejt tad-dar li noqgħod fiha, is-sit tal-persuna li jien ngħidilha tiegħi m'iniex jien, imma hu l-mulej Ġesu. U meta jiġi sit id-dar, dakinhar ikun hemm il-paċi, ikun hemm l-ordni fid-dar. Meta nħalli lil sit id-dar jidħol, dakinhar ikun hemm l-armonija fil-persuna tiegħi, meta nħallih jidħol għal kollox. U meta jiġi sit id-dar, interessanti għax hawnhekk San Mark jagħmel riferenza għal ħidma tal-assies fid-dinja Rumana. Is-sara kienet maqsuma f'erba', l-lejl kien maqsum f'erba'. Fil-għaxija meta jibda jidlam f'nofs il-lejl x'injidden is-serduq u mas-sebħ. Daw kienu il-mod ta' kif kienet tinqasam is-sara, 4 sigħat bejn wieħed u ieħor mit-8 sa nofs il-lejl, imbagħad l-4 ta' filgħodu, imbagħad is-7 8 ta' filgħodu meta jisbaħ. San Mark qiegħed jgħidilna, Ġesu fil-Vanġelu qiegħed jgħidilna biex aħna nisru għax ma nistgħux nipprevedu, ma nistgħux inkunu nafu meta jiġi verament il-mulej Ġesu iżurna fil-ħajja tagħna. Iżurna mhux permezz tal-mewt, dik ukoll. Imma jżurna l-lowm. Il-mulej għandu l-waqtiet tiegħu l-lowm li aħna rridu nkunu dejjem on the alert. Irid ikollna dik it-tensjoni salutari, healthy tension, li lilna żommna attenti, li lilna ma tħalliniex norqdu, ma tħallinix naqgħu fin-nuqqas ta' update. L-aċċiedja x'tagħmlilna? L-aċċiedja meta aħna nkunu mobbijin, imtaqlejn, ħafna drabi għax sit id-dar ma jkunx hemm, għax minn għalina kollox jiddependi minna, kollox iridu nagħmlu aħna, l-aċċiedja titfana f'telqa. Titfana f'nuqqas ta' update. Tneħħilna l-entużjażmu, tneħħilna kull tip ta' enerġija. Dejn nagħmlu esperjenza tagħha l-koll kemm aħna. Illum jew għada nagħmlu esperjenza il-koll kemm aħna tagħha. Imma jista' jkun dak il-waqt propju, il-waqt meta int ma tħossokx f'siktek f'postok, jista' jkun il-waqt illi fih il-mulej qiegħed iħabbat. U int bħall-assis tal-Vanġelu trid tkun attent biex tiftaħlu. Ħalli jieħu over, ħalli jieħu ir-riedni tad-dar tiegħek, tal-persuna tiegħek. U Ġesu jispiċċa b'sentenza. Dak li qiegħed ngħid
dak li qed ngħid lilkom qed ngħidu għal kulħadd. Dan ma jgħodx għall Kristjani biss. Ma jgħodx għall-insara biss. Li inti tisar, li inti tgħix bil-persuna sħiħa tiegħek, moħħok, qalbek, ġismek, l-emozzjonijiet tiegħek, jekk jista' jkun koerenti flimkien, jekk inqiegħtaw bħalissa ngħix fil-milja tiegħi din ir-realtà bħalissa, ma jgħodx biss għalina l-Kristjani, imma jgħod tal kull bniedem. Jekk jien nisar se ninduna li waħdi m'iniex kapaċi nimxi, għas pass jew tnejn. Jekk jien nisar se niltaqa' mal-vojt tiegħi, se niltaqa' mal-widien mudlama tas-salm. Jekk jien nisar se ndurrejn Alla u nitolbu ejja. Mal-profeta Iżajja kif smajna dalgħodu, mhux li kont iċċarra tismewiet u tinżel minn hemm. Jalla tkun dejn it-talba tagħna matul dan l-avvent. L-avvent hija it-talba ħirġa mill-qalb tagħna biex Alla jiġi u jieħu il-poter fid-dar, ikunu s-sejt fid-dar tagħna. Imma biex din it-talba tkun sinċiera, tkun ħirġa tassew mill-qalb, aħna rridu nkunu sinċieri ma' nfusna. Rridu narfu li weħidna mhux biżżejjed, li aħna maħniex biżżejjed għalina, aħna maħniex biżżejjed għal uliedna, aħna maħniex biżżejjed għar-raġel jew għall-mara tagħna. Għandna bżonn lil Alla magħna biex jagħtina l-qawwa u l-enerġija, biex jagħtina l-paċi, nikkumbattu mal-ħajja li hu stess fil-providenza tiegħu ipoġġielna fil-mixja tagħna. Il-mulej jagħtina li matul dan l-avvent ma nieqfu qatt nitolbu ejja mulej Ġesu b'sinċerità kbira, ejja mulej Ġesu fil-ħajja tagħna, Maranatha. Wieħed mill-modi sbieħ li permezz tagħhom nistgħu niftħu l-bieb ta' qalbna, l-bieb tad-dar tagħna biex jidħol il-mulej huwa t-talb. Għalhekk fid-djoċesi tagħna matul dan iż-żmien tal-avvent qegħdin ninsistu fuq il-bżonn l-importanza tat-talb. It-talb jgħinna niftħu l-bieb ta' qalbna biex inħallu lill-mulej jiġi għandna. Għalhekk fil-quddies ta' matul il-ġimgħa qabel jew fil-quddiesa jew wara se jintalbu s-salmi jew fil-għodu jew fil-għaxija, kif ukoll matul din il-ġimgħa li ġejja fil-parroċċi tagħna kollha se jitqasmu f'kull dar, f'kull familja il-ktejjeb żgħir ejjew nitolbu. Jalla matul dan l-avvent il-kol kemm aħna niskopru nerġgħu ngħixu mill-ġdid l-importanza tat-talb. U biex inkomplu ma' dan kollu, il-koll flimkien induru lejn il-Missier tagħna tas-sema, inqumu bil-wieqfa u nkantaw flimkien. Missierna li inti fis-smawiet
يتقدس لسم تيك يتقدس لسم تيك تيجي سلطنتك يكون داك اللي تريد انتي يكون داك اللي تريد انتي في السماء هكذا فلات حسنا حسنا تاكيو آتينا لو أحفرنا يتنوب تانا أحفرنا يتنوب تانا بالما احنا الكل نحفرو ليومين هاتي علينا لا تحنيش فلبدا تجري استهلسنا من كل دليل مسيرنا Il-mulej ma'kom. Berikkom, iħariskom Alla li jista' kollox. Il-Missier, l-Iber u l-Ispirtu Santu. Grazzi tal-preżenza tagħkom. Jekk Alla jrid nibda'u nhar il-ħadd li ġej fis-6:30 il-lejl it-tajjeb. Stembaħu minna stijek il-bes il-libsa tal-festa tfarfar mitrabta li moddu għax il-feddeju fil-qrib kemmu mazbiħ fuq il-olja il-passi ta' min iħabba bxara ta' ris u paċi waslet is-salvazzjoni stembaħu minna stijek il-bes il-libsa tal-festa tfarfar mitrabta li moddu għax il-feddeju fil-qrib ara neħilek min idek il-kalċi mimli bil-mor it-tazza tar-rabja tiegħek inti għat-tiżjed madduq stebaħu minna stijek il-bes il-libsa tal-fest. U hekk wasalna fit-tmiem din l-ewwel lezzjo divina imwassla lilkom mid-Djoċesi ta' Għawdex propju mis-Santwarju ta' Pinu fejn l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma għamel ir-riflessjoni u qasam magħna dawn ir-riflessjonijiet dwar il-Vanġelu minn San Mark illi jagħtina din il-kelma importanti issru illi permezz tagħha jibda dan iż-żmien qaddis tal-Avvent. Hekk kif qed naslu fit-tmiem ta' din ix-xandira kif diġà stedinkom l-Isqof infakru li issa kull nhar ta' ħadd fis-6:30 ta' filgħaxija minn dan is-santwarju inxandru fuq il-mezzi soċjali ta' Djoċesi imma wkoll permezz tat-televiżjoni il-lezzju divina minn diversi biblisti fuq il-Vanġelu tal-Ħadd din tibqa' sejra sa nhar Pentekoste. Intant, matul din il-ġimgħa fid-Djoċesi ta' Għawdex se jitqassam lil kull familja kopja tal-ktejjeb ejjew nitolbu bit-talb l-aktar bażiku u popolari fost l-insara fil-lingwa tagħna. F'kull komunità f'Malta, f'kull komunità fid-Djoċesi ta' Għawdex qiegħda tintalab ukoll it-talba tal-liturġija tas-sigħat, it-tifrir ta' sbieħ il-jum filgħodu u l-għasar fil-għaxija.
Min jixtieq jixtri kopja ta' dan il-ktieb jista' jagħmel dan mill-Kurja tal-Isqof f'Għawdex jew inkella mill-ħanut Emmaus fi Pjazza San Franġisk, Victoria. Mill-bqija aħna ma tfadlilna xejn li nirringrazzjawkom illi kontu magħna għal dan il-mument ta' smigħ tal-kelma talla u ta' riflessjoni fuqha permezz tal-Lezzju Divina. Nixtiequlkom il-komplament tal-lejl it-tajjeb u niltaqgħu bħallum ġimgħa.